Jana għaddu għal-libes. Andrea tal-abort. Kif Andrea fuq l-ommijiet spiċċat Andrea tal-abort? Interessanti dik. Nasib relatati ħafna, jena. Imma leħax ħafna jgħidu inti għall-ommijiet taqbess jew tridhom jagħmlu l-abort. Xi trid? Tgħid le għandhom ikollhom il-baby u speċi ta' imorru ħafna flimkien. U kif spiċċajt fiha l-affari? Laqasna fien stess. Ara, jiena meta bdejt naħseb fiha, ovvjament jiena meta kont żgħira ma kontx favur l-abort, jien kont kontra l-abort. Ġifieri trabbejt f'background kattoliku għalkemm il-ġenitur tiegħi mhux reliġjużi ħafna, ġifieri imma mort skola tal-gvern u kellna teachers ta' religion u rajna The Silent Scream. Kombinazzjoni dakinhar jien ma kontx mort l-iskola, ġifieri qatt ma rajtu, u kienu qalu l-isħabi rajna dal-film. U ma kont nemmen li huwa qtil, li m'għandux isir, ġifieri qatt bl-ebda raġuni. U infatti meta ħriġt ilha jien l-ewwel ma kienx laqas biss daħlet li f'moħħi għax kifetlek. Kienet xi ħaġa pożittiva li rajt għalija. Imma laqas li kieku, ġifieri naħseb kieku kont ngħid issa din hija responsabilità u issa rrid inġorra għax hekk trabbejt. Ġifieri trabbejt b'dak il-ħsieb. Però mbagħad ovvjament tikber u tibda tiltaqa' man-nies u jiena dħalt fid-dinja soċjali u sirt social worker u bdejt nara stejjer differenti u bdejt nara ċirkustanzi differenti u bdejt nara n-nisa jbatu. U sirtom jien ukoll allura iktar u iktar fimt xi tfisser tkun u xi tfisser trabbi tarbija u tifla u xi fissru d-diffikultajiet. Issa jien ovvjament kelli support kbir, ħafna kelli support. Allura assolutament. Inti li bidlek il-fema is-sofferenza li rajt ċertu moment. Is-sofferenza u il-fatt li il-mistħija ta' dawk li jagħmlu abort ukoll. Ġifieri jiena meta ltqajt ma' nisa l-ewwel mara li ltqajt magħha li għamlet abort, kont studenta, ġifieri bħala parti mill-placement fuq violenza domestika ġifieri, u kienet mara li kienet kienet qiegħda f'relazzjoni violenti u kienet kbira fl-età, kellha naħseb rib l-40, jekk mhux fuq l-40, it-tfal kienu kibru, kienet rabbit biżejjed qisu dan saħħa u dan biex tiddeċidi li titlaq lir-raġel u ħareġat ilha. Jiġifieri filment apposta biex xorta ta' kastik ma kienx ċara, kienet jidher ċar li kienet probabbli jew mod violenti, jista' jkun għax dik kienet sitwazzjoni ta' violenza, għax insirt nafa wara li għamlet l-abort. U di rakkuntat li kif speċi ta' dak kella xi ħabiba barranija li kienet toqgħod viċin tagħha u di rranġatilha wenita biex titlas qallija, anka biex titlas qallija kienet rat kif għamlet u selfet il-flus għax ma kellix flus, eċetera. U kienet bdiet tgħid li din l-istorja meta ġiet għandi. Ħa nippruvaw nitfgħu naqa' parametri fuq il-konverzazzjoni. Inti mela, huwa ċar li inbiddilt femtek fuq l-abort minħabba li rajt ħafna sofferenza u għal daqstan ta' teħed dan bżonn li jkun available. Illum il-ġurnata, però, one limb xorta ta' abort tappoġġa, ma nafx eżatt jekkux dik il-kelma, spiex ta' wieħed hawn. Le fis-seq le ma xi wieħed, jiġifieri inti bħalma taf tista' jew tagħmlu bil-pills jew tista' tagħmlu bil-forceps, forċipi jew xi jgħidulu. Ma tantx għadhom isiru dawn. X'inhi d-differenza bejn waħda hija spiex naħseb meta jkunu ta' 3 xhur jew inqas u xejn. Illum anka aktar ara. Minn xiex ħanibdew, għaxek. Lim xorta ta' abort huwa permessibli għalik. Anka għalik permessibli, speċa fil-kuntest tal-moralità ta' Andrea Dibin. Lima fazi. Lima fazi, eżatt, lima fazi ta' tqala. All right. Mela, ejja nibdew mill-fatti. Deli, għadli, tista' tajli jew ma tittasal għalija. Ħana sal għalija. Mela, inti, ejja nibdew hekk.
il-maġġoranza assoluta tal-abort, maġġoranza assoluta tnejdu iktar minn 90%. Isiru fl-ewwel 12 ġimgħa ta' tqala, fl-ewwel trimestru. Sewa. Illa li xinti jekk in-nisa mara tinduna li hija tqila u ma tridx tibqa' tqila, mhux ħadqod tistenna ta' kemm ikoll 4 xhur tqala jew 5 xhur tqala jew 6 xhur tqala, mill-ewwel ħadd tipprova tfittex. Hija xi ħaġa naturali. U din fil-pajjiżi anka fejn l-abort m'hemmx liġi fuqu, ġifieri huwa legali, qasem liġi l-Kanada pereżempju, qasem liġi huwa legali at any point, m'għandekx liġi fuqu, m'għandekx liġi, qasem liġi. Huwa regolat fis-servizzi tas-saħħa biss. Ġifieri hemmhekk ukoll, ġifieri d-90% l-maġġoranza anzi iktar minn 90, qed ngħid 90 on average. Isir fil-bidu. Issa, fil-bidu ta' tqala, sa 12 ġimgħa isir bil-pinnoli ħafna drabi qataw sa minn nies għax inti għandek ċertu kondizzjonijiet fejn ma jistax isir bil-pinnoli mediċi. Rari, imma fil-maġġoranza. Rari perċentwali. Ma nafx eżatt il-perċentwali, imma naħseb inqas minn 5%. Rari, għaliex il-maġġoranza jistgħu jużaw. Imma ġieli tkun ukoll preferenza. Għaliex dak li jkun jgħidlek le, jiena rrid mur ġo sptar u nkun neħles, ġifri jista' jkun hekk ukoll. Però l-maġġoranza llum ta' pajjiżi fid-dinja mixjin żviluppati, ovvjament qed nitkellmu, mhux qed nitkellmu fuq pajjiżi fl-Afrika u hekk. Qed isir b'daw il-pinnoli. Ġifieri u l-pinnoli anke jekk ġieli jmorru klinik u jtuhom l-ewwel waħda u mbagħad imorru d-dar u mbagħad jerġgħu jmorru u jtuhom it-tieni. Issa saru ġieli jtuhom l magħhom id-dar u jgħidulhom morru d-dar u għamilha waħdek id-dar u bil-COVID ħafna pajjiżi qalbu kompletament għal home abortions. Ġifieri u għaw Malta dak huwa l-unika option. Sa 12 ġimgħa ġifieri jekk tagħmel l-abort bil-pil. Sa 12 ġimgħa tista' tagħmlu safe waħdek id-dar. Safe waħdek id-dar. Dik li tgħid il-WHO. Mhux tngħid ittieħu, mela inti għandek żewġ tipi. Ħanidħlu fit-teknika issa. Għandek pinnola jgħidula mifepristol u pinnola misoprostol. Żewġ tipi ta' pinnoli. Mifepristol jieħdu waħda. U mbagħad misoprostol jieħdu daqs 4 bej 4 jew 6 kull, per eżempju, kull satej, jew kull 4 sigħat, ċertu dana. U tibqa' toħodhom għal xi 24 siegħa. So li jiġri pratikament dawn il-pinnoli ma' xulxin jikkawżaw bħalli kieku qisu korriment. Mhux ħanejt li korriment għax l-aħħar li jetta kien hemm minħali u għalli qed innaqqas mill-esperjenza ta' nisa li jkollhom korriment naturali li għaxu għalijom huma ma jridux li jiġi kumparat mal-abort. Imma ekku, infatti jekk mur l-isptar. Korriment impost. Eżatt, huwa korriment imma jekk mur l-isptar u tgħidilhom għandi korriment. Sewa. U qed nesperjenza korriment, pereżempju għandi d-dem naħseb għandi korriment jew xi ħaġa jew għandi jekk ma tgħidilhomx li ħadd il-pinnu li m'hemmx mod li jindunaw. U hija l-istess tip ta' kura li ħajtuk. Sewa. Ġifieri assolutament xejn differenti. Issa, iktar ma jgħaddi żmien, illum il-ġurnata ħafna drabi iktar tard, ħafna pajjiżi għadhom jużaw il-metodu. U l-pil ovvjament illegali għaw Malta dil-pil. Dawa xorta ta' abort. Din hija illegali. Però essaċ din hija interessanti. Essaċ ħadd ma jaf eżatti legalment jekk hux illegali jew legali, għaliex din aħna parti mill-Unjoni Ewropea. U l-pil u daw il-pinnoli huma regolati fuq bażi Ewropea li hu legali. U aħna inti tista' ma jkunx hawn mediċina available hawn Malta u ġiba mill-Ewropa għax aħna parti mill-dan. Sfumatura interessanti. Li huwa legali. Ġifri jekk inti John iġib il-pinnola u tgħid jiena ġib il-pinnola, probabbli laqasil u ħanoħodha u tiblaħħa inti. Probabbli dik mhix illegali. Għax inti ma tistax tkun pregnant. Allora l-imparti tiġi. Li huwa legali huwa li tittermina tqala.
dak li huwa legali. Ġifieri, Ġifieri jiena kien ġib it's, il-pinno li crazy. jkunu qegħdin id-dar u xi ħadd jgħid li int għandek il-pinno taf kif jiġu Imma jagħmlu xi speċa- rejd fuq u Huwa ħajarrestawni. illegali. Huwa Iżda qed tgħid legali Mhux li ti- illegali li nispara lil bon. Li noqtlu problema. Li għandek Le, mux- le. Kollok il-gun. Le, ma. Mhux illegali li kollok ingesting it is l-arma. also not illegal. Le, ma inti, għax inti ma tistax tkun tqil. Okay. Għalek għed ġon, sorry, ma speċifikaj. Il-moment ħassejtni fluidu u għat forsi għat inkun. Sa fejna fjena ma nafx fuq kollox. Imma lera, niftakrek zaħi. Ma nafx, vera. Vera. Alright, ġifri jek raġel jgħamela. Jek mara tamela. Ġifri jek jena jkolli dal-pinno. Mux jek mara tamela, jek mara tqila tamela. Eżat, jek mara tamela bl-intenzjoni li termina tqala. Eżat, li huwa legali huwa li tittermina tqala, mux il-pinno li huma legali, mumiex xi coke daqqa, mumiex xi ecstasy daw. Ġifri mux qegħdin taħt id-Dangerous Drug Ordinance jew xi ħaġa. Ġifri jek isbuhom lok id-dara Ma le, ma ngħidulhom irridu mal-kelb forsi, jien naf. Qed tifhem, ġifieri. Għalli għax għandhom użi oħrajn. Ġifiri ma tantx jużu użati, ma għandhom użi oħrajn. Ġifiri waħda minnhom minn għalija tista' tiġi użata f'xi tip ta' problemi fl-istonku pereżempju. Ġifiri għandhom użi oħrajn huma parti minn hekk. Il-bonet jibat li we're not endorsing, obviously, we're not endorsing people doing any medical activity. Etna tu biss l-informazzjoni. Etna tu biss l-informazzjoni. Andrea Dibin ettat l-informazzjoni. Dak il-disclaimer ta' soltu li bdejni meta kien l-Marka Milleri, jek joġbu. Mela, xkont ngħidu, allura, mela, u ma tlix. Ex jiġri wara. Li ma xorta ta' abort li inti moralment komda bih. Le, jiena ma nagħmilx differenza bej il-metodu jekk hux ser. Le, jekk li fl-ma trimester. Issa, ovvjament, inti għandek ċirkostanzi li ikun hemm fej l-abort isir iktar tard. U ħafna drabi daw iċ-ċirkostanzi kollhom x'jaqsmu ma' saħħa tal-mara jew anka mal-fatt ġifri għandek ċirkostanzi fej jgħidulhom ikun hemm dijanjosi ta' fetal anomaly. Ġifri li l-fetu ikollu problemi kbar li jew ħajmut waqt itqala jew eżattament kif jitwielet fl-ewwel ġimgħat. U f'dawk il-każijiet jista' jgħid il-każ il-bżonn li jkun hemm bżonn ta' abort iktar tard. Allura jiena ngħid hekk, jiena ma nistax ngħid saw, għaliex kif ngħid saw, ħajfeġġ dak il-każ partikolari li dil-mara hija suwiċidali pereżempju, qed tgħid jiena jekk ħatħalluni b'din itqala jiena ħammur naqbes. U f'dak il-każ moralment jiena ngħid allura di għax għandha 13 ġimgħa mhux 12 ġimgħa nħalliha tmut. Għaw tmur taqbess, għax jena ġo moħħijiet sa 12 ġimgħa, għalfejjiet sa 12 ġimgħa. Allura, b'mod ġifiri leċitu, b'mod assolut, il-parametru assolut huwa sakemm dak il-fetu jista' jgħix barra mill-ġisem tal-mara. Infatti ħafna drabi fejn ikun hemm ċirkustanzi, fejn għandek pereżempju jinnaf mara li dbati bi pressjoni għolja, jew għanda jinnaf xi kanser per eżempju li tittuħu l-kura, jew problemi f'qalba, li jekk ħad kompli bitqala din iktar, speċjalment iktar, perikola la ħajjita preeclampsia u ħafna. Li jekk tkun f'ċertu sitwazzjoni, jekk il-tarbija ħad tkun viabli, nippruvaw nsalvaw it-tnej. Ġifiri f'dak il-kas, ovvjament, ħajipruvaw jisalvaw t-nej, għax ikun viabli. Ġifiri ħajkun l-lum ta' 24-25 ġimma diffiċli ta' imma jistervajvjaw. Kem jiġu xur? 24 ġimma? Division by 7, divided by 4. Asnaf kem ġimmat divided by 7. 6 xur? Ta' 24 ġimma, 5 jew 6. U bħala raġunijiet għall-abort. Allura jiena ngħid, allura anti għandek ħafna pajjiżi jagħmlu hekk ngħidlek ġdan li imma naturalment in-nies kif qed ngħidu ma jfittxux li jagħmlu abort ta' 6 xhur, ħadd mhu miġnun, jiġifieri
li ħanuqat nistenna sa' 6 xhur mbagħad isma' li deċidejt ma' rridx baby ta' u dana. Imma kif qed ngħidu, ġifieri jiena naħseb ħafna pajjiżi jagħmlu dal-parametri jgħidu sa 12 ġimgħa għal any reason, jew socio-economic reasons, jew daw raġunijiet soċjali. U mbagħad iktar tard biss bħall-Irlanda pereżempju hekk għandhom jekk il-ħajja tal-mara tkun fil-periklu, jew jekk hemm din il-dijanjosi li trid tkun dijanjosi mhux minn tabib wieħed imma minn żewġ tobba li l-fetu mhux ħajjejx. Ġifieri għandhom daw it-tip. U raġunijiet psikjatriċi li sebdejt issemmi l-ewwel. U raġunijiet ta' saħħa imma diffiċli, ġifieri skont il-pajjiż imbagħad dawk. Skont il-pajjiż. Diffiċli biex skont il-pajjiż, ġifieri biex ikun hemm pereżempju f'pajjiż fejn għandek iktar ara per eżempju l-Ingilterra sa 24 ġimgħa u għandhom dik il-waħda u ma jagħtux raġuni, imma u għalhekk hija daqshekk tard biex iħallu raġunijiet kollha mingħajr ma artikolaw eżatt. Għall-Kanada kif qed ngħidu m'hemmx liġi u jiddeċiedi t-tabib u jiddeċiedu s-servizzi tas-saħħa jkun hemm ħafna raġunijiet fejn jgħidu le di mhijiex il-medical path li rridu nieħdu u ma ssirx. Ġifieri, Andrea Debin jekk qed tadvoka għal abort li huwa sa 12 ġimgħa jista' jseħħ għal kważi kwalunkwe raġuni. Imma ma nixtieqx ngħid kirrid għax kull darba. Le mhux trid, like moralment biex intkun. Moralment kif qed jgħid jiena moralment jiena ngħid li għandha li l-mara għandha moralment laqas inħares hekk jien. Moralment nidħol min-naħa l-oħra li ngħid kull mara għandha il-fakultà tagħha li taf is-sitwazzjoni tagħha, li taf ir-raġunijiet tagħha, li għandha tieħu din id-deċiżjoni jekk hemm il-professjoni medika involuta flimkien mal-professjoni medika u min jien biex niddeċidi otherwise. Ġifieri jiena ma rridx jien ngħid sa hemm. Però jekk għall-argument pereżempju qed nara jkun hemm mara ta' 5 xhur ma' dejja bitqala qed tara tespandi, qed tara l-stretch marks għalhom jien modella sexy ma rridx daw l-stretch marks li jħorġu l-vini, eċetera, eċetera. U di tiddeċiedi f'dak il-punt biex tissalvagwardja id-dera tagħha. Daw l-affarijiet, John. Jiġru ma jiġrux? Le, jiena qatt ma smajt b'dan l-istejjer. Ma xed ngħid ma jiġrux. Di naħseb smajthom semmu jilek fuq xi programm sejt li wieħed kien fejn kontu qed tiddibattu kien vera fucking storbjus. Imma jien naħseb li minkejja li speċta il-mistoqsija tinstema banali, tindika speċta il-frivolità jew inqas li inti bħala xaħat, li inti bħala xaħat li qed tadvoka għall-abort. Tqis il-ħajja umana partikolarment għan-nies li huma pro-life. Allura huma tikejlu jgħidu isma' di taħseb li stretch marks huma raġuni tajba biżejjed. Huma bażikament li qed jagħmlu qed jitfgħu l-affarijiet bilanċ. Jiena ngħid l-ebda abort mandu tabella di tajba di ħażina di dana. Ġifieri għandha tkun il-mara li jieta fiċ-ċirkostanzi tagħha. Forsi dik il-mara li għandha l-stretch marks ħalli nużaw tal-stretch marks tant hija xi ħaġa kbira li li din qed tikkawżala depressjoni qawwija mela jien naf x'inhi s-sitwazzjoni tagħha. Però ta' 5 xhur tqala, ġifieri ta' 5 xhur tqala, huma ftit il-pajjiżi li ħajħallu l-abort isir minħabba l-istretch marks. U jekk Malta ġifieri ma jridux imorru jistgħu jieħdu id-deċiżjonijiet bħal pajjiżi oħrajn. Jiena nħares lejn l-esperjenzi u lejn il-fatti, ġifieri jiena il-raġuni għandek iktar minn 90% isiru fl-ewwel 12 ġimgħa. L-iktar li jsiru qudiem ħajsiru dejjem raġunijiet. Nixtieq. 10 minuti li noqgħod sejrin fuq stretch. Le imma ħanarek kif qed nipprova nispjegalek
huwa speċi tajtek sitwazzjoni li ġiri smajthom mituk li naħseb li huma jsaqswelek u forsi qas jifmu li qed isaqswelek għalhekk biex jifmu inti kemm tippreġa dik il-potenzjal ta' ħajja u biex jaraw mela jiena John mal-ewwel jifhem jekk diġi stuprata mal-ewwel nifhem għalfejn. Ma infatti jiena immur anka lilin minn dawk ir-raġunijiet. Ġifieri aħna bdejna bihom dawk ir-raġunijiet anka bħala Women's Rights Foundation. Konna għedna tal-inqas l-abort ikun legali f'daw l-erba' ċirkustanzi. Mhux għal kollox, hekk konna bdejna. U għamilna hekk għaliex fimna l-kuntest Malti xinu, allura edna diffiċli li morru oltre, anka kien, u anka u kolla li sa dak iż-żmien drittijiet umani, l-ġnus maquda kienu jsemmu dawk l-erba' raġunijiet bħala fej assolutament il-pajjiżi għandhom jagħtu aċċess. Ġifieri ħafna istituzzjonijiet differenti. Illum l-ġurnata bidluha. Dik nistgħu ġest ma nagħtux każ dak li għedu ġnus maquda. Għanna dik l-għażla. Nistgħu. X'tagħmel allura ġnus maquda? Tista' toqgħod tafżana, toqgħod tafżana. Isa ħiżlera u da jgħidlek għamilt ħażin. Se tagħmilli? Xejn. L-unika ħaġa li tista' tagħmel hija li jkun hemm mara li tella l-istat il-qorti, u mbagħad tmur anke l-qorti ta' drittijiet umani jew fl-Ewropa, eċetera, u mbagħad iwaħħal l-istat multa u jgħidlu għamilt ħażin u jtija kumpens lilha. Ġifieri ma jistax, u mbagħad ovvjament jekk ikun hemm ħafna li jagħmluha di kif ġara pereżempju bid-detention centers kien. Meta kien hemm ħafna immigranti li bdew itellaw l-istat il-qorti u li qed jiksrilhom id-dritt uman tagħhom, u mbagħad qisu kien il-gvern iddeċida li jibdel il-policy. U kien hemm nagħmilha di li rassaq l-istat? Le. Sissa le. Mela, Malta, l-Irlanda għamluha l-Arġentina, għamluha l-Peru. Le, Malta tnajn. Malta le.